Il-Prim Ministru lura fuq l-olja tal-Ħelsien 5 tim wara li spiċċa s-suttat bil-bajt f'dan l-istess post. Ta' min għaddej, ta' min għaddej, ta' min għaddej. Il-neutralità ta' bajda ġibtuha kissirtuha n-neutralità. Tajhom il-Ħelsien. Ma jimpurtax, żommu l-kalma, ma jimpurtax, ma jimpurtax. Din id-darba l-umiljazzjoni ħelisa u waqt iċ-ċerimonja uffiċjali tal-31 ta' Marzu kollox mexa ħarir. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ħadd filgħodu bdiet bil-banda tal-Forzi Armati ta' Malta minn Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla u baqgħet sejra sax-xatt tal-Birgu sabiex imbagħad il-banda tal-Forzi Armati flimkien mal-Gwardja tal-Unur laqgħu lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Mal-wasla tal-President ingħata s-salut nazzjonali u wara li ndaqqet il-fanfarra tpoġġew il-fjuri fuq il-monument. Il-programm tal-31 ta' Marzu fil-Kottonera sar aktar kmieni mis-snin preċedenti sabiex ma jtellef xejn mill-attivitajiet marbuta mal-Għid il-Kbir. F'din il-ġurnata l-pajjiż fakkar il-45 anniversarju mill-għeluq tal-bażi militari tal-Ingliżi f'Malta.